F'Novembru li ġej Manival, fera permanenti tal-Kunsill tal-Ewropa li tinvestiga l-ħasil tal-flus, se tkun qed tibgħat tim f'Malta biex jagħmel l-investigazzjonijiet tagħha. Dan it-tim se jkun qed jeżamina l-konformità ta' Malta mal-istandards internazzjonali fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus, kif ukoll kemm dawn l-istandards qed ikunu effettivi meta jkunu implementati. Fis-qarrija l-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Casa, żvela li bagħat ittra lil Manival li fiha ġab għall-attenzjoni numru ta' fatti dwar Malta, b'mod partikolari għal kif l-Aġenzija li tinvestiga l-ħasil tal-flus l-FIU spiċċat maħtufa politikament, loti tal-liċenzja lil Bank Pilatus kif ukoll kif dan il-bank qed jitħalla jopera b'liċenzja. David Casa għamel referenza għal ittra li l-FIU batet lil Bank Pilatus immedjatament wara riżenja ta' Manfred Galdes minn direttur tal-istess aġenzija. David Casa qal li immedjatament wara riżenja ta' Manfred Galdes mill-FIU l-aġenzija batet tim biex jagħmel it-tieni żjara fl-uffiċini tal-bank. Wara din iż-żjara, l-aġent direttur ta' dak iż-żmien kważi b'mod mirakolus ikkonkluda li l-kwistjonijiet li kien hemm mal-bank issa setgħu jingħalqu minħabba d-dokumenti nieqsa li issa kienu nataw. U qal li farsa li ksur qawwi u deliberat tal-liġijiet kontra l-ħasil ta' flus inbidel f'daqqa minn Mejju għal Awwissu. David Casa kompla li ċar li dan kien biss eżerċizzju biex jingħatta il-ħmiġ ta' qabel. Barra minn hekk, David Casa ġibet l-attenzjoni tat-tim għar-rapporti tal-FIU li jsejħu biex tittieħed azzjoni kontra Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri, kif ukoll informah bir-rapport konklusiv tal-FIU li jsejjaħ għal azzjoni mill-Pulizija kontra l-Ministru Konrad Mizzi li ma rapport ilu moħbi mill-FIU minn Marzu tas-sena li għaddiet. David Casa qal li l-FIU spiċċat maħtufa aktar moħħa biex toħroġ sqarrijiet fit-tmiem il-ġimgħa u taħbi l-informazzjoni li tinkrimina lil politiċi aktar milli tinvestiga il-ħasil tal-flus. B'mod partikolari, il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew talab lil dan it-tim tal-Kunsill tal-Ewropa biex joqgħod attent għal dawn l-affarijiet, jiġifieri il-mod kif ingħatat il-liċenzja lil Bank Pilatus, iċ-ċirkostanzi li waslu biex il-Bank Pilatus jitħalla għaddej bil-liċenzja, l-awtonomija u l-indipendenza tal-FIU u l-iskema tal-beħ tal-passaporti.